Merħba tfal, jien Marguerite u nixtieq nilqakom għal dan il-ktib ħelu li jismu Fenegris u l-għalqa tal-karrotti, miktub minn Jennifer Spanjol. Ejja ħanaqraw il-ħarsetta. Fenegris kien fenek salvaġġ jgħix ftit il-bogħod mill-għalqa tal-karrotti li ma kien jaf biha ħadd ħliefu. Darba waħda u sejjer lura lejn il-bejta tiegħu iltaqa' ma' fenekan. Dan daħħala f'rasu li joħodlu l-karrotti u jiskopri fejn hi l-għalqa. Tajt jirnexxielu jitħaq bih u jsir jaf fejn tinsab l-għalqa tal-karrotti ejja naraw flimkien. Fenegris kien fenek salvaġġ jgħix ġo bejta ħarira l-bogħod mill-għalqa kbira tal-karrotti. L-għena tiegħu jaqbes u jdur mal-għalqa sa dik kienet dejjem tkun mimlija karrotti lesti biex jittieklu. Zaqqu kienet taqalu għall-karrotti Alla ħares tmissomlu. Darba waħda il-fenek qabad karrottu fidu u beda jgermu. Kien tari baqta u niżillu għasel. Beda jaħseb u jara kif se jġor kemm jista' jkun karrotti oranġo sbieħ u jleqqu lejn il-bejta tiegħu. Xtaq li meta sit l-għalqa jaqla l-karrotti biex joħodhom il-pitkali u jkollu biżżejjed karrotti għal żmien twil. Dar dawra mal-għalqa u gerrem karrottu wara l-ieħor sakemm zaqqu ħassa ħadd tispakka. Imbagħad ħataf kemm karrotti fela iżomm u tela bihom jaqbes lejn il-bejta tiegħu. Fi triqtu lejn daru, Fenegris iltaqa' ma' fenekan, fenek ieħor salvaġġ bħalu. Hekk kif raħ b'dawk il-karrotti fidu, fenekan rid ikun jaf minn fejn ġaru kien ġab il-karrotti. Fenegris ma ridx jgħidlu beża li jekk jikxef is-sigritt tiegħu dejn jsib aktar karrotti. Fenekan ma qatax qalbu, baqa' jiffittaħ u qallu jien naf b'għalqa tagħmel karrotti ħafna akbar minn dawk li ġbart inti. Tant huma kbar il-karrotti tagħha li b'waħda biss tgħaddi ġimgħa sħiħa trid tkun taf fejn tinsab din l-għalqa. Fenegris kellu għajnejh ikbar minn zaqqu, malli sema bil-karrotti l-kbar zaqqu bdiet gerger u moħħu beda joħlom u jixxenna għal karrotti fihom daqs qara ħamra. Jekk taf fejn jikbru l-karrotti akbar minn dawn, m'għandekx tambija għalqa li tagħmel karrotti żgħar, qallu Fenegris. Iva naf, imma dejjem tajjeb tkun taf fejn tista' ssib aktar karrotti biex ikollok xi tgerrem hux. Trid infehmek kif tmur sal-għalqa tal-karrotti l-kbar, saqsih fenekan. Iva mela, għandi ġuħ ta' nama u dawn il-karrotti żgħar wisq ma jservunix. Kollox sew, imma l-ewwel aħjar li tħalli l-karrotti ta' jdejk hawn sakemm tmur fejn se ngħidlek jien, għax inkella ma tkunx tista' ġġor il-karrotti kollha. Ara trid taqbad dik it-triqa, iddur lejn il-lemin, imbagħad terġa' ddur fuq ix-xelluk, wara timxi triq dritta qalb il-ħitan tas-sejjieħ u tasal ħdejn kamra żgħira. Dur mal-kamra u tara grada sewda. Idħol minn taħta u ssibhom hemm quddiemek. Grazzi ħafna, m'hawnx bħalek sieħbi, arani sejjer, qallu Fenegris. Imbagħad reħa l-karrotti kollha minn idejh bihom fil-ġenb wara blata u lebbet il-fejn kien bagħtu fenekan. Hekk kif Fenegris dar mal-ewwel kantuniera u ma kienx qed jidher iżjed, il-fenek il-kannella kien pront ħataf il-karrotti ta' sieħbu. Min wara l-blata u tela jiġri bihom lejn il-bejta tiegħu. Mill-banda l-oħra, Fenegris mar fejn qallu fenekan, imma l-għalqa ma sabix. Meta qatta qalbu jdur fil-vojt, mar lura biex jiġbor il-karrotti li kien ħalla wara l-blata imma lanqas il-karrotti ma sab. X'waħda kien daħaq bih fenekan, misnietlu fejn il-għalqa tal-karrotti, qal bejnu bejn ruħu.
Irrabjatu bil-ġuħ, Fenegris telaq jiġri lejn l-għalqa biex jilħaq jiġbor ftit karrotti qabel jiġborhom sida. Din id-darba u sejjer lura lejn il-bejta tiegħu ma waqaf ikellem lil ħadd. Ma rridx li xi ħadd isir jaf bis-sigreti tiegħu. Kien tard wisq. Fenekan kien u għassa bla ma seta' jarah. Issa kien jaf fejn kienet l-għalqa tal-karrotti. Tajdar boħra min se jimla zaqqu bil-karrotti. U kif qed taraw tfal, kemmu tajjeb li żomm sigriet u ma sigriet ma tajdu lil ħadd. Jekk ma trid tiddiżappunta ruħek. Wara li qrajna dan il-ktieb sabiħ, jiena ġietni idea kif nista' nagħmel logħba sabiħa u nistgħu nilagħbuha barra. F'xi għalqa jew inkella f'xi park sabiħ ta' tfal jew min għandu xi bitħa kbira. Jiena ħajjejt għalikom fil-fatt żewġ affarijiet. Tistgħu tagħmlu l-karrotti intom ukoll kif qed taraw hawnhekk. Kull ma għandkom bżonn huwa biċċiet ta' drab jiġġebbed fil-fatt dan kien cover ta' salott li ma baqax tajjeb biex jintuża. Kull ma għandek bżonn huwa hekk. Ftit pannu aħdar maqtuħ bil-forma biex b'din il-forma inti tista' tagħmlu forma ta' wera il-biċċa ta' fuq. U fil-fatt tajt 2. Għandek l-ewwel waħda u tista' tuża 2. Iktar ma jkollu wera iktar jiġi sabiħ fil-fatt il-karrottu. Hawnhekk qed taraw ukoll l-ewwel forma li jien għamilta bil-maqlub u ħetta biex ma joħroġ xejn minn ġo fiha. Ħabba fli ħadd tużawhom u ħaterġu tużawhom u forsi jkollkom bżonn anka taħsluhom. Tajjeb, ħetuha sewwa forsi jgħinkom xi ħadd adult li jaf juża l-magna tal-ħjata, aqliba u ġo fiha imlija kif qed taraw hawnhekk b'dak it-tajjar li nsibu ġewwa xi kuxin jew mħadda. Imlija sew ħalli tiġik bil-forma u wara aqbad labra u ħajta l-istess kulur tal-ħaxix. Fil-fatt ħanaqtaħħa biex tkunu tafu eżatti x'għamilt. Għamilta berba biex tkun anka b'saħħitha speċjalment jekk ħadd tużawhom ma' tfal iż-żgħar. Hekk kif timlewa twaħħlu naqra l-weraq fuq ġenb wieħed. Issa wasal l-aħħar biċċa biex din tiġi b'saħħitha. Kull m'għandek bżonn tagħtiha ftit ponti m'hemm bżonn tkun ħajja tal di, imma l-importanti li tagħmel l-ewwel żewġ punti sikkati sew ħalli ma tiċċaqlaqx. Kif qed taraw? Speċjalment jekk ħajlabu bija tfal iż-żgħar. U daħħal u oħroġ il-labra kemm tista' biex talaqa kemm jista' jkun viċin ma' xulxin u tibqa' tissikka b'dan il-mod. Hekk kif tissikka biżżejjed suppost li l-weraq jieħdu din il-forma. Erġa' tiha pont min-naħa l-oħra ħalli żgur ma tiċċaqlaqx. U s-sikka sew. U hekk lestejna dan il-karrottu. Tistgħu wkoll jekk tridu żejnu iżjed bil-wera u ma jkunx jidher dan it-tarf, tistgħu tużaw kollha naqra waħda tajba u b'saħħitha li anka tiflaħ anka il-ħasil u jekk poġġiwla naqra kollha dawra tont. Hawnhekk fejn jispiċċa l-oranġo mal-aħdar, tistgħu wkoll twaħħlu ftit ieħor weraq biex jiġi b'din il-forma ħelwa wkoll. U hekk għandkom l-ewwel biċċa xogħol attività ħelwa li żgur jekk għandkom it-tfal u tfal jixtiequ jilagħbu ma' tfal oħrajn ħajkolkom numru mhux ħażin ta' karrotti. Dik kienet l-ewwel idea li ġietni jiena. Issa biex tagħmlu l-logħba speċjali għandkom bżonn dawn l-affarijiet. Ovvjament żewġ
soft toys, pupazzi, forma ta' fenek, ovvjament għal din il-logħba, u sa tagħmlu hekk. Għandkom bżonn ukoll tippreparaw numri mill-1 sal-20 kif qed taraw hawnhekk. Kull mużajt kartonċin li faċli ssibu ġo pakkett u bajt sejra hekk sakemm wasalt fin-numru 20. Dawn tistgħu tferxuhom mal-art, jista' jkun anke forsi fid-dar għandkom il-wisa, u tridu tpoġġu l-ewwel kelma. L-ewwel kelma li ħadd tgħidilna bidu minn fejn tibda l-logħba. U hawnhekk għandna fejn l-aħħar numru, l-numru 20, tmiem, fejn tispiċċa l-logħba. Fejn tispiċċa l-logħba wkoll tridu tpoġġu stampa fejn it-tfal jirrealizzaw li wara kollox kieku ma jkunx hemm il-bidwi li jieħu ħsieb l-għeliq tiegħu biex jiżra daw il-frott u l-ħaxix kollu li qed taraw anke f'din l-istampa li nixtru aħna mill-ħwienet tagħna tal-merċa, kieku m'għandniex dawn is-selezzjoni ta' ħaxix u frott. Ħaġa oħra wkoll importanti għal din il-logħba hu li fejn għandna il-bidu tridu tpoġġu għax jekk huma tfal naqra żgħar irdu jindunaw fejn tibda l-logħba, mhux sa jifhmu il-kelma mill-ewwel, fil-bidu sa tpoġġu l-ewwel fenek li ħajkun il-bidu tal-logħba tagħkom. U tistgħu tifirxu n-numri anke ġo kurutur, m'hemm bżonn tkunu barra. Ma' kull stampa u ma' kull numru hawnhekk ħejjejt ukoll stampi ta' frott differenti. Għandna frawli, l-anġas, tuffieħ, l-arinċ, huma kollha affarijiet u ħxejjex, frott u ħxejjex importanti għal saħħitna biex it-tfal intuhom l-idea li wara kollox il-logħob huwa dak li aħna ngħixu ta' kuljum. Jien ukoll lestejt hawnhekk issa nfehmkom naqra fuq kif tagħmlu d-dada. Tajjeb, hawnhekk għandkom il-qoffa biex l-iktar wieħed li jaqbes minn numru għal ieħor bħal pereżempju biss l-ewwel fuq in-numru 1, 2, 3, 4, 5 u jekk forsi tagħti naqra direzzjoni 2 fuq il-lemin, dur mal-kantuniera u aqbes fuq in-numru 5. Hemmhekk għandek issib iktar ħaxix pereżempju. Min fl-aħħar isib l-iktar ħaxix u frott meta nodduhom ikun ir-rebbieħ ta' din il-logħba. U forsi tistgħu tlestulhom ukoll xi frotta mqaxra friska bħala kolazzjon ukoll. Dik kienet attwalment l-ewwel logħba li ġietni f'rasi jien. Tistgħu wkoll tagħmlu ħaġa bħal din lesta ma qadx nagħmilha jiena, n-numri lestejt tal-plastik kif qed taraw tintmesaħ biex jekk intom toħorġu barra b'din il-logħba faċilment tistgħu terġu tnatfuha u fiha poġġejt in-numri mill-1 sal-5 jew is-6. Ftakru li jekk huma tfal żgħar ma jafux jgħoddu iktar milli sal-20 biex ngħidlek jinsew. Mela lesti din il-forma ta' dada, aqta' numri fil-plastik il-laminati biex jekk jixxarbu tkun tista' timsaħhom u għandek in-numri hawnhekk wara xulxin. B'hekk it-tfal iż-żgħar tkun qed tinkoraġġihom u tgħinhom jgħoddu in-numri wara xulxin. Tistgħu tużaw ukoll xi ġugarelli li ssibu anke ġo ħwienet mhux għaljin xejn biex it-tfal jgħoddu mill-1 sal-10 jew mill-1 sal-20. Dawn huma ġugarelli ħelwin ħafna li t-tfal żgur issibilhom anke fid-dar, jiġifieri m'għandekx għalfejn fuq ħafna. Dan huwa ġugarell ħelu li jiena sibt ġo ħanut. Din id-dada hija tajba wkoll imma ma nirrakkomandajx għal tfal żgħar ħafna. Però tfal li jafu jgħoddu ma' daqqatajn jindunaw li hemmhekk għandna 4, in-numru 4. Hawnhekk għandna 6, in-numru 6. Logħba ħelwa li nispera li tajtkom naqra idea x'tistgħu tagħmlu biex tħajru anke aktar it-tfal tagħkom jieklu frott u ħaxix fid-dieta tagħhom. U ftakru wkoll tfal li kemm huwa importanti li naħsbu wkoll f'dawk il-bdiewa li jqumu minn kmieni ħafna minnhom mal-4 ta' filgħodu jmorru l-pitkali biex jħejjulna dan il-frott u ħaxix sabiħ ġol-ħwienet tagħna.
Grazzi tal-li segwejtuna u nispera tajtkom ftit idejat x'tistgħu tilagħbu wara qari ta' ktieb bħal dan.